Giuseppe Cali u Stefano Erardi, żewġ artisti Maltin tas-seklu 17 u 18 li ħallew legat mill-isbaħ ta' xogħlijiet artistiċi f'pajjiżna. Illum il-ġurnata dan il-legat kompla jissaħħaħ hekk kif sebab it-turi minn tagħhom flimkien ma' saboħra li kollha jinsabu fil-Bażilika tal-Mosta ġew restawrati b'investiment ta' ftit aktar minn 80,000 euro u li ħafna minnhom ġejjin minn fondi Ewropej. Kruta One News żar il-Bażilika Minuri ta' Marija Mtellassema fil-Mosta fejn hemmhekk seta' jara x-xogħol li sar fuq dawn il-pitturi mill-isbaħ u bi-storja twila. Hemmhekk tkellimna mal-Arċipritt tal-Mosta Dun Bastian Karwana fejn spjega l-importanza ta' dan il-proġett e kif ħafna mill-pitturi kienu fi stat ħażin ħafna, proċess ta' restawr li b'kollox ħama dwar seba' xhur. F'post li ikun qed jgħaddi anke żmien minn fuq u bla ma trid hemm ċertu affarijiet ikollhom bżonn jiġu restawrati, natfin, anka biex wieħed propju jibżal dak illi ta' qabilna ħallewna. U fost l-oħrajn hawnhekk kien għadu n-numru ta' pitturi illi ħsibna li nieħdu ħsibhom għażilna l-iktar kwadri li għandhom importanza. Dun Bastian spjega wkoll kif ir-restawr ta' dawn il-pitturi kienet okkażjoni sabiex tinbet kuxjenza fost il-pubbliku dwar l-istorja ta' dawn ix-xogħlijiet. Dak li jkun sar jaf dawk il-kwadri xi rappreżentaw l-istorja l-ġrajja meta saru u nħoloq anke ċertu interess kulturali imma wkoll interess fl-istess suġġett li l-kwadru jkun qed jirrappreżenta. Pereżempju hemm meta San Domingo li joħodha kontra l-ereżiji li qed fil-kappella tal-Rosario. Dan huwa t-tielet proġett mill-Fondazzjoni għall-Patrimonju Kulturali tal-Arċidjoċesi ta' Malta li sar b'konfinanzjament ta' 80% mill-Fond Ewropew għall-Iżvilupp Reġjonali wara l-inawgurazzjoni tal-Kappella tal-Bidnija u l-pittura tal-Abside fil-Katedral ta' San Pawl l-Imdina. Aktar proġetti ta' konservazzjoni u restawr fatta parroċċi oħra ser jiġu inawgurati s-sena d-dieħla. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.